Iżjarat f'pajjiżi barranin m'għandhomx isiru għar-ritratti u ċ-ċerimonji, iżda biex Malta tiġbed lejha riżultati konkreti. Hija din il-politika barranija li qed jadotta l-Gvern Malti biex Malta mhux biss tkun pajjiż Mediterranju Ewropew, iżda anke pajjiż globali. Waqt intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-ftehim li laħaq pajjiżna biex jixtri mill-Libja prodotti taż-żejt b'rati vantaġġjużi. B'dan il-ftehim, Malta mhux se tibqa' totalment esposta għaż-żidiet tal-prezzijiet internazzjonali tal-petrol, diesel, żejt tal-ajruplani u gas taċ-ċilindri. B'hekk, il-familji se jkollhom iktar serħan il-moħħ u n-negozji se jkunu f'pożizzjoni li jżidu l-kompetittività tagħhom. Dak li ħadd ieħor ma għamilx f'25 sena qed jirnexxielna nibdew it-triq biex naslu għalih għar-riżultati f'5 xhur. Joseph Muscat qal li x-xiri taż-żejt b'rati vantaġġjużi se jkun parti mill-istrateġija li ġġib lil Malta fuq sisin sodi wara li tħallit f'sitwazzjoni ta' 800 miljun euro dejn taħt amministrazzjoni preċedenti. Il-ftehim mal-Libja jitkellem ukoll dwar tfittix konġunt taż-żejt f'żoni kontestati, fejn Malta tkun tista' tgawdi flimkien mal-pajjiżi ġirien, fosthom l-Italja fejn Joseph Muscat diġà witta triq għal tfittix konġunt taż-żejt mal-Prim Ministru Enrico Letta. Fuq One Radio, Dr. Muscat tkellem ukoll dwar il-ftehim li Malta laħqet mal-Ukrajna tneħħija tat-taxxa doppja bilan li nfetħu possibilitajiet għal iktar investiment u żviluppi ekonomiċi. Qal li hemm ukoll diskussjonijiet biex il-kumpanija tal-ajru mill-Ukrajna Antonov li hija fost l-ikbar fid-dinja tibda ssewwi uħud mill-ajruplani u helikopters tagħha f'Malta. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li fl-aħħar jiem pajjiżna ngħata sinjal ta' fiduċja mill-komunità internazzjonali meta ġie avviċinat mill-Istati Uniti tal-Amerika sabiex jinfetaħ l-Istitut Internazzjonali għall-Ġustizzja u l-Istat ta' Dritt. Din l-Aġenzija bbażata f'Malta se jkollha l-missjoni globali li toffri taħriġ lin-nies tal-ġudikatura f'pajjiżi fi tranzizzjoni fl-Afrika ta' fuq kif ukoll fil-Lvant tal-Ewropa. Il-Prim Ministru semma kif matul il-ġimgħa d-dieħla se jkun fiċ-Ċina fejn se jkollu diskussjonijiet ma' waħda mill-ikbar ekonomiji tad-dinja dwar ftehim importanti għall-futur ta' pajjiżna. Naħseb il-ġimgħa d-dieħla fiċ-Ċina ħajkonna diskussjonijiet importanti ħafna. Diskussjonijiet importanti ħafna għall-futur tal-pajjiż. Fejn ħan innegozjaw magħhom dwar kif Malta u ċ-Ċina jistgħu jikkollaboraw f'dak li nista' ngħidilhom huma win-win situations. Situazzjonijiet fejn nistgħu nirbħu tnelli aħna. Għandna affarijiet konkreti ħafna f'moħħna. Dr. Muscat qal li ċ-Ċina baqgħet tapprezza l-fatt li Malta rat il-potenzjal ta' dan il-pajjiż ferm qabel ħafna pajjiżi oħra tal-punent. Qal li fl-aħħar snin ir-relazzjoni ta' Malta maċ-Ċina ma ngħatatx l-importanza li kellha tingħata, iżda issa din is-sitwazzjoni trid tinbidel. Fiċ-Ċina Dr. Muscat se jiltaqa' fost l-oħrajn mal-Prim Ministru Ċiniż u jindirizza l-World Economic Forum. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar ir-relazzjonijiet tajbin mal-pajjiżi tal-Golf bħal Kuwait u semma kif kumpanija minn dan il-pajjiż, Kipco, se tkun qed iżżid ix-shares tagħha fil-Finbank f'Malta. Pajjiżna qiegħed iħares ukoll lejn l-Iżrael u l-Palestina fejn fi ftit ġimgħat oħra il-Prim Ministru se jtella delegazzjoni politika u kummerċjali għal diskussjonijiet ma' dawn is-sħab strateġiċi.